Kienu 145 ix-xhieda li tresqu f'dan il-ġuri li beda fil-25 ta' April li għadda u issa l-prosekuturi avżaw lill-imħallef Edwina Grima li ma kienx baqala aktar provi xi tressaq. Dan hekk kif il-ġuri tal-maksar li qed jinstema' f'awla 22 tal-qorti issa daħal fis-26 ġurnata tiegħu. Robert Agius u George De Giorgio, magħruf bħala ċ-Ċiniż, huma akkużati li provdew il-bomba fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia li r-ġiel kollha qed iwieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġuba kontrihom. Wara li d-difiża qalet li l-akkużati ma kinux ser jiġdu, hija bdiet stressaq l-argumenti tagħha. Fl-ewwel diskors tal-avukat Alfred Abela li qed jidher għal Robert Agius u saħaq li żgur ħadd m'għandu jiġġustifika dawn iż-żewġ omiċidi. Meta beda jitkellem fuq il-każ, l-avukat Abela qal lill-ġurati li Vince Muscat, magħruf bħala l-koħħu, mhux kredibbli u li dak li żvela mal-pulizija kien biss għall-interessi personali tiegħu u qal ukoll li Vince Muscat kien selettiv fix-xhieda u ta' informazzjoni li skont l-avukat Abela iżbilanċjata u ħażina. Apparti minn hekk l-avukat talab lil ġurati biex jippruvaw jinsew dak li semgħu fuq il-medja u fil-waqt li jifhem li qed jagħmlu xogħolhom dejjem ikun hemm ċertu sens ta' sensazzjonaliżmu fil-mod kif jirrapportaw. L-avukat Abela qal li l-interess ta' Muscat kien biss li jieħu l-proklama. Fil-fatt huwa għamel dak kollu li seta' biex jasal għal anijiet tiegħu biex imbagħad meta kien daru mal-ħajt dejjem wieġeb ma niftakarx u qal ukoll li m'hemm l-ebda evidenza li torbot lil Robert Agius mad-delitt. Bl-avukat tad-difiża kompla jenfasizza l-punt li dak li qal Vince Muscat f'ħafna stanzi kien kontradittorju. L-avukati Alfred Abela u René Darmanin qed jassistu lil Robert Agius, l-avukati Noel Bianco u Leslie Kuxkieri qed jassistu lil De Giorgio, l-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qed jidhru għall-familja Caruana Galizia, l-avukat Vince Gallia qed jassisti lill-familja Kirkop.